Waslet sena oħra fejn pajjiżna jiċċelebra l-festa ta' San Pawl Nafragu. Iżda din is-sena fuq skala iżgħar mis-soltu minħabba l-pandemija tal-COVID-19. Fil-fatt, din il-festa kienet iċċelebrata bil-pontifikal fil-kolleġġjata ta' San Pawl Nafragu tal-Belt Valletta, ċelebrazzjoni tmexxiet mill-Arċisqof Charles J. Xikluna fil-preżenza tal-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż. Minkejja li ma sarux ċelebrazzjonijiet oħrajn, l-għaqda tal-Pawlini żejnet l-inħawi ta' madwar il-Knisja biex tfakkar dan il-jum tant importanti. L-10 ta' frar u l-jum id-dedikat lil San Pawl, iżda sfortunatament din is-sena minħabba l-Covid l-attivitajiet tal-festi esterni kellhom jitħassru. Ejjew naraw in-nies x'ħossu dwar dan. Xi tfisser għalik li sfortunatament din is-sena mhux se tkun tista' tiċċelebra l-festi esterni? Naturalment huwa minn ir-restrizzjonijiet fil-pandemic u qed joqgħod daqsxejn bħalma tara qed joqgħod bil-votu għax wieħed joqgħod attent u dum il-ġurnata. Dieqa kbira ma jkollok timxi mal-momentu għalkemm ġejna biex naraw daqsxejn. Imma anki l-paniġirku ma dik li ma stax tidħol il-Knisja taraf u hekk. Toqtonni lili. Jiena Belti u Pawlin. Ma tistax tiċċelebra ħabba il-pandemija tal-Covid. Kieku wieħed jista' u iktar ma noqogħdu attenti iktar jista' jkun li ngawduhom il-qudiem. Sfortuna kbira, dina festa li nkunu qegħdin nistennewha ta' kull sena. Illum, għal kontrarju, hija b'nazzi trement għaluna ma kienx ikollna diffikultà l-virus se toħroġ jew le. Sfortunatament, imma insomma nħarsu l-qudiem lejn Settembru ħalli ngawduha dikinhar. Din il-festa kienet l-aħħar waħda li kienet iċċelebrata b'mod sieħ matul is-sena 2020 għaliex ftit wara f'pajjiżna bdew jinstabu il-każi tal-coronavirus. Kristin Mamo għal Net News mill-Belt Valletta.